Il-Partit Nazjonalista fil-Gvern ħalla sisin sodi warajħ fil-qasam tat talin vokazzjonali, partikolarment fl-Emkast. Dan ikkonferma il segretarju permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, Frank Fabri, meta kummenta fuq it tal-politika tal-Gvern għall-edukazzjoni l-ura fl-2014. Wahda mill-erba miri kienet iffukata propju fuq il-valur mizjut li għandu il-qasam vokazzjonali. Sibna ħafna xoll tajjeb qabel l-2014. Frank Fabri għadda dawn il-kommenti waqt it tnedija tal-prospektus tal-emkast. As-sena skolastika li jmiss li jinkludi fih firxa ta' aktar minn design kors fis sitt istituti tal-emkast madwar il-pajis li jesploraw il kreatività ta' 12.000 student. Fostom, seba korsi ġodda. Dawn huma l-baċellerat fl-edukazzjoni vokazzjonali li jikkumplimenta master's degree l infetaħ s l-oħra fil-pedagogija tagħha, kif ukoll sitt diplomi avvanzati fil-finanzi u l-insurance, retail, tiswiet tal-ajruplani, robotika, teknoloġija ta' drones, intelligenza artifiċjali u l-automation, kif ukoll fl-manager ta' trasport u l-logistika. Il-prinċipal tal-Kulleġ, il-Professur James Kalleja, għall-Baċellerat jiet joffri opportunità lill-Industrija biex l lill apprentisti b'mod aktar pedagoġiku, vokazzjonali u edukattiv. U għahbaru kol kif ġew riveduti 21 kors ieħor konsultazzjoni mal-Industrija ta' xogħol Il-prospektus il-ġdid għandu disinnu fotografija tal-istudenti u l-letturi tal-kolleġ fiħdan l, l istituto tal-Arti Kreattiva bilan li jiproduċu xi ħaġa utli li għafisibu l-qoddim fil-karja tagħhom. Kif spiegħat l-istudenta Francesca Vella. Ridna no u li mal ma l-istudenti biex ikunu jistaw jirrelataw e, ma dan il-prospektus jifi kol jidu għalbu fieħ, u xem fieħ. E, din l-esperienza nistanajt li kienet wahda sabiħ ħafna li preparatna għal-futur. Il-pubbliku huwa mistieden jaqra l-prospectus fuq il-website www.mcast.edu.mt jew jiġbru kopja mill-kunsilli lokali.